Ħafna żgur jiftakru dawn il-filmati miġbuda minn Net News, każ li kien ixxokja pajjiż, delitti li kien seħħ f'Selmun u li ħaset il-ħajja ta' Ismail Abot, żagħżugħ li dak iż-żmien kellu 29 sena. Il-persuna akkużata b'dan l-omiċidju kien is-Sirjan Ibrahim Almun, illi fl-2010 kien ammetta l-akkużi u ngħata sentenza ta' ħabs u kien intbagħat 28 sena priġunerija wara ammissjoni li taħdaqqa b'martel fuq rasu, poġġieħ f'karozza u tefgħu mill-irduma l-isfel fiż-żona ta' Selmun. Dan seħħ wara li kellhom argument fuq xi flus illi kien selfu. Is-Sirjan kien talab lill-vittma 465 euro wara li l-vittma kien diġà taħ 1165 euro. Apparti minn hekk u kien ammetta li għamel ħsara fuq il-karozza tal-vittma. Issa, wara li skont tas-sentenza, Ibrahim, illi llum għandu 43 sena, spiċċa nżamm f'ċentru ta' detenzjoni tal-Aġenzija tas-Servizzi ta' Detenzjoni sabiex imbagħad spiċċa deportat. Dan sar possibbli wara li l-Aġenzija għall Protezzjoni Internazzjonali ċaħdet żewġ talbiet għall protezzjoni internazzjonali li kien għamel dan ir-raġel.